Fl-aħħar 24 siegħa f'pajjiżna kellna 82 każ ġdid ta' COVID-19 sabiex l-ammont totali ta' każi minn Marzu tal-2020 żdiedu għal 34,590. Il-Ministeru għas-Saħħa ħabbar li bejn it-3 u l-4 fiqu 293 mera ta' ċifri għoljien li pajjiżna kien xhieda tagħhom ġimagħtejn ilu. Dan ifisser illi t-total ta' persuni mfejqa issa żdied għal 32,438. Fortunatament fl-aħħar 24 siegħa ma ġiet irreġistrata ebda mewta għal daqstant l-ammont ta' vittmi għadu dak ta' 423 bil-każi attivi issa jkomplu jonqsu għal 1,333. Ta' min wieħed jinnota illi mid-69 każ imħabbra tul il-jum ta' tlieta l-età medja kienet dik ta' 37 sena żieda mill-ġurnata preċedenti. Ta' fil-waqt li l-persuni rikoverati fl-isptar Mater Dei li huma pożittivi għal COVID-19 naqsu għal 30 b'5 persuni qed jingħataw il-kura fit-taqsima tal-kura intensiva. Esperti mediċi qed jibqgħu jappellaw għal kawtela anke f'dan il-perjodu tas-sajf meta jiżdied il-ħruġ u l-okkażjonijiet soċjali. Għalkemm mill-banda l-oħra jidher li l-Maltin għadhom xi ftit jew wisq qed iżommu pass lura mis-safar barra l-pajjiż.